Il-bieraħ waqt attività taħt it-tinda xi ħadd saqsieni x'tixtieq taqla għall-Milied. U jiena x-xoqa tiegħi esprimejta li kienet jiena nixtieq nara li jisem pajjiżi, jisem Malta, jissemma fid-dinja fil-mod li jxraqlu. Mhux jissemma fil-bata, imma jissemma fil-ġid. Jiena nixtieq li meta nara gazzetti barranin, meta nitkellem mal-barranin, jew meta nara xi aħbarijiet fuq Malta fuq it-television barrani, nara isem Malta jissemma bil-glorja u bizbuħija li jxraqlu. U dan għax jiena kburi, għandi kburija kbira li jiena Malti. Jiena ċert li jinkom bħali kburin li aħna Maltin. Dawn il-ġranet huma ġranet ta' għaqda, ġranet ta' imħabba, ġranet ta' familja. U allura jiena fissemmi u fissem il-familja tiegħi nixtieq lilkom u l-maħbubin tagħkom l-isbaħ xewqat għall-Milied, għal sena ġdida u wkoll illi dak li ħanamlu fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin jerġa' jagħmilna kburin illi aħna Maltin.